Il-ħadd fil-Belt Valletta se ssir protesta nazzjonali kontra s-serqa tal-kwalità ta' ħajjitna li tibda fit-3 ta' wara nofsinhar fejn il-Partit Nazzjonalista qed iħeġġeġ biex kulħadd jingħaqad miegħu u jsemma' leħnu favur kwalità ta' ħajja aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg tenna l-appell tiegħu biex kulħadd isemma' leħnu ħalli l-Gvern ta' Robert Abela ma jibqax għaddej romlu minn fuq il-poplu Malti u Wawċi. Kull min b'xi mod iħoss illi l-kwalità tal-ħajja tiegħu qiegħda titnaqqar jew finanzjarjament, jew minħabba l-ambjent, jew minħabba l-possibilità ta' aċċess għal servizzi, jew minħabba li xjara l-ġustizzja tiegħu, jew ta' ħadd ieħor, jew tal-pajjiż. Minħabba l-impunità, minħabba li mhux hemmx ħarsien tal-individwi, minħabba s-sigurtà fit-toroq, fil-postijiet tax-xogħol. Int tkun magħna. Int għada trid tkun magħna il-Belt Valletta fit-3 ta' nofsinhar biex issemma leħnek ħalli dan il-gvern ma jibqax jgħaddi romblu minn fuqek, minn fuq id-drittijiet tiegħek biex inti ssiedet lura għall kwalità tal-ħajja li tixraqlek. Appell simili sar ukoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fejn saħal quddiem dak kollu li bħalissa għaddej minnu pajjiżna il-pubbliku huwa mħeġġeġ biex jingħaqad f'din il-protesta nazzjonali f'messaġġ komuni kontra s-serqa tal-kwalità tal-ħajja. Jekk inti tixtieq li pajjiżna jkollu ġustizzja li ssir b'mod għamja, jekk inti tixtieq pajjiż illi jiġġieled il-pjaga tal-faqar u jgħin il-mlandu jgħin, illi flimkien nelbu l-problema tal-ħajja, jekk trid illi jkollna reputazzjoni internazzjonali tajba illi kull min jagħti jinvesti hawnhekk allura jagħmlu b'responsabilità, jekk trid illi l-istazzjon pubbliku ikun verament stazzjon tagħna l-koll u mhux ta' Robert Abela u l-klikka tiegħu, jekk inti tixtieq dan u ħafna iktar, nhar il-ħadd postok fit-3 huwa quddiem il-Parlament sabiex tipprotesta għall-preżent u l-futur ta' pajjiżna, sabiex Robert Abela u l-Gvern Laburista jieqfu jisirqu il-kwalità ta' ħajjitna. Marija Francaranza, Annet News.